Xogħlijiet infrastrutturali marbutin mal-Gallerija tal-Belvedere f'San Pawl il-Baħar tlestew kif il-proġett b'investiment ta' 520,000 euro ġie inawgurat. F'konferenza tal-aħbarijiet li għalija attendew il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo, iċ-Ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija u s-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Alfred Grima ġie spjegat li dan ix-xogħol involva l-installazzjoni ta' pavimentar, railing u dawl ġdid li qed jagħtu dera moderna lil din iż-żona tant popolari mat-turisti u residenti kif toffri veduti pittoreski. Il-Ministru Clayton Bartolo saħaq kemm huwa importanti li jsiru investimenti li jippreservaw u jaġġornaw żoni turistiċi ma' żminijiet tal-lum sabiex jitgawdew mit-turisti u residenti tal-madwar. Barra minn hekk semma l-ħidma kontinwa ta' manutenzjoni li ħad tibqa' għaddejja f'postijiet bħal dawn. L-ewwel minn sensiela ta' proġetti li qegħdin naħdmu fuqhom ġewwa San Pawl il-Baħar. Dawn flimkien mal-indafa li se nkunu priorità anke għażmien li ġej ser wassal sabiex ikollna kwalità ta' ħajja aħjar kemm ma' residenti iżda wkoll għat-turisti illi jżuru din lokalità pittoreska. Ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija stqar li l-awtorità se tkompli għaddejja bil-ħidma tagħha biex twassal prodott turistiku ta' livell għoli. L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qiegħda tinvesti ftit aktar minn €500,000 f'dan il-proġett. Proġett ta' tisbieħ ta' dan il-promenad. Għaliex huwa importanti il meta jiġi turist pajjiżna igawdi l-ambjenti naturali kif ukoll l-ambjenti illi toħloq l-Awtorità Maltija tal-Turiżmu. Finalment is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar faħħar dan il-proġett u saħaq kemm huwa meħtieġ dan ir-rinnovar u ringrazzja lill Ministeru tat-Turiżmu u l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li għenu fir-riżorsi meħtieġa biex jitlesta. Ħidma bejn il-Kunsill u l-MTA u koordinajna x-xogħlijiet u llum għandna r-riżultat aħħari tiegħu.